Kien atleta, ex-coach fostom ta' Hibernians, ex-ġurnalist, għallim u ambjentalist. Ħafna kienu dawk li tul il-jum ta' tlieta selmu l-memorja ta' Lino Buġeja li miet fl-età ta' 86 sena. Lino Buġeja kien magħruf għall-imħabba tiegħu lejn l-ambjent u l-passiġġati li kien jorganizza biex joħloq kuxjenza dwaru. Dan meta kien jokkupa l-kariga tal-President ta' Ramblers Malta li waqqafa fl-2005. Meta okkupa din il-kariga Buġeja rnexxielu jaqqas l-imħabba tiegħu lejn l-isport mal-ambjent kif stqarr ma' One News il-President attwali ta' Ramblers Malta Alex Vella. Kien bniedem ta' qalb kbira u dejjem ħerqan jippromuovi l-importanza tal-isport tas-saħħa fiżika u mentali. Kien minn tal-ewwel li insista l-isport għandu jifforma parti importanti fil-kurrikulu edukattiv sa miż-żgħożija fl-iskejjel kollha u għaraf l-importanza tal-mixi fil-kampanja bħala eżerċizzju essenzjali matul il-ħajja kollha tal-bniedem. Kien eżerċizzju li meta kiber ipprattika u li waslu biex jimmilita kontra dak kollu li kien u għadu qiegħed jostakola il-mixi liberu fil-ftuħ naturali tal-pajsaġġ Malti. Dan wassal biex qajjem kuxjenza dwar ir-rikkezzi naturali li joffri l-pajsaġġ Malti. Kien ex-plejer tat-tim tal-futbol ta' Vittorjosa u lura fl-1966 Lino Buġeja kien jikkowċja it-tim tal-futbol tal-Hibernians. Kien strumentali biex jitwaqqaf fiċ-ċentru sportiv edukattiv u serva bħala membru fil-kumitati tal-MFA. Għal snin twal kien rebbieħ tal-sprints u kellu r-rekord nazzjonali tal-400 metru. Mhux biss, l-interess li Lino Buġeja kellu fir-riċerka storika waslitu biex kellu l-opportunità li jdawwar lil Prinċep William fil-kolleġjata ta' San Lawrence il-Birgu, belt twelidu. Dan meta l-Prinċep William żar pajjiżna fl-okkażjoni tal-50 sena anniversarju minn meta pajjiżna sar indipendenti. Fuq kollox, Alex Vella jistqar li minn barra li Lino Buġeja spikka fl-attiviżmu kien jispikka wkoll fil-qalb kbira li kellu. Kien ħabib ta' vera, għaliex kien jisimak, kien japprezza dak li tajt u fejn ma jkollokx raġun fil-fema tiegħu u kien jgħidlek immedjatament mingħajr ma joqgħod jaħbi u mingħajr ma ħalli kantunieri. Jiena dejjem appoġġjajtu u dejjem appoġġa lili u kien japprezza ħafna li jien kont qed immexxi l qudiem dak li beda hu.